F'inaugurazzjoni tal-ewwel binja esklusiva għall-Parlament, il-President Mary Louise Colero Preca qalet li dinija ġranja sinnifikanti li għandha sinnifikat daqstant ieħor importanti. Ħeġġet lill-membri parlamentari biex ma jitkaxkrux mill-ftit vuċijiet kontra l-umani li qed jissugraw ħajjithom billi jaqsmu d-deżert u l-Mediterran bit-tama li jaslu fi xtut Ewropej. Waqt li fakritom fi dritt fundamentali ta' kull bniedem għall-kien politiku, il-President issuġġeriet li dan id-dritt għandu jitwessa. L-eżerċizzju ta' dan id-dritt l-azzarda ngħid permezz ta' ħruġ ta' viża umanitarja jista' jwassal għal waqfim ta' traċedi bħal minna naraw u jisobija ngħid nibża li ser inkomplu naraw. F'diskors emottiv dwar is-sitwazzjoni li fisret imwera fil-Mediterran, il-President ikkritikat policies internazzjonali li qed jaffettwaw l-immigrazzjoni bħas-sussidji li jingħataw il-bdiewa fl-Amerika u l-Ewropa li qed jagħmluha diffiċli għall-bdiewa fl-Afrika biex jidħlu fis-swieq. Għalet li għandu jkonna l-kuraċ li nazlu li nifmu flok ninjoraw. L-arfin u l-kumpassjoni u ma żewġ kwalitajiet li nemmen li huma d-dmirijiet ta' kull membru ta' din il-Kamra. Il-President tkellem dwar il-ħtieġa li l-binja l-ġdida tipprovdi rappreżentanza lil kull min jaħtieġa f'spirtu ta' rispett mingħajr attakki personali, appellat lil membri biex ifasslu liġijiet maħsuba li jnaqsu l-faqar relattiv u assolut. Għandna persuni fuq il-paga minima li ma jistgħux jilaħqu mal-ispiża tal-ħajja u għalhekk jeħtieġ li m'għandhomux ma naraw membri ta' din il-Kamra jkollhom il-kuraġġ u jiddiskutu l-introduzzjoni ta' paga soċjali. Qalet ukoll id-deputati għandhom id-dover li għaddu liġijiet li jassiguraw il-ħarsien tal-ambjent uman u naturali. L-Speaker Angelo Farrugia qal li l-inawgurazzjoni tal-binja tal-Parlament tfisser aktar awtonomija parlamentari. Il-fatt li il-Parlament ikun fiżikament distint minn kull istituzzjoni kostituzzjonali oħra, kemm jekk hija istituzzjoni eżekuttiva, kif ukoll jekk hija eżekuzzjoni u istituzzjoni ġudizzjarja, jirrifletti b'mod tangibbli l-awtonomija li dal-Parlament miexi lejja. Għalli jittama li l-binja twassal biex il-livell tal-Parlament ikompli jittieb bl-approvazzjoni ta' aktar liġijiet li jsaħħu l-ħidma tal-Parlament. Semma li l-binja hija mamra b'faċilitajiet moderni li fost oħrajn se jippermettu x-xandir ta' seduti u l-laqat tal-kumitati fuq l-internet u t-televizjoni. Intant qabel il-kxif tal-lapida saret talba tal-barka mill-Arċisqof Monsinjur Charles J. Scicluna. Bire li tolbuk u għati l-istess spirtu lill-membri ta' dan il-Parlament. L-Arċisqof ippreżenta lill-Speaker pittura tal-qaddis patrun tal-politiċi Santu Masmur.